Il-qorti kriminali preseduta mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera kellha tipposponi ġuri li suppost beda 2 minħabba li l-lista tal-ġurati ma ġietx ippubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern. Il-ġuri appuntati konċerna lil Etienne Bartolo ta' 38 sena minn Birkirkara magħruf bħala il-Vojt li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Rodri Grek ta' 26 sena minn Naxxar magħruf bħala iċ-Ċajna. Il-każ kien seħħ f'Marzu tal-2017. F'dikriet li l-qorti tat tard il-ħadd fil-għaxija ġie deċiż li għalissa il-ġuri ma jsirx minħabba li għal xi raġuni mhux magħrufa il-lista baqgħet ma deritx fil-Gazzetta tal-Gvern. Fid-digriti tagħha l-qorti ordnat investigazzjoni biex ikunu magħrufa raġunijiet għaliex il-lista tal-ġurati ma ġietx ippubblikata. Sa dan it-tant fil-bini tal-qorti diversi persuni bdew jaslu sa minn kmieni filgħodu biex joqogħdu għal polza u jistennew jekk jinqabdux bħala ġurati, dan minħabba li ma kinux jafu li l-ġuri ġie post. Dan il-posponiment ħoloq ukoll problemi kbar loġistiċi għall-qorti u dan għal bosta raġunijiet, fosthom li l-lukanda kienet diġà bukjata biex tilqa' fiha l-ġurati, marixxjali u uffiċjali oħra tal-qorti. Il-ġuri issa se jibda nhar l-Erbgħa wara digriet separat mogħti mill-qorti fl-aħħar sigħat. Dan il-ġuri kellu jieħu madwar ġimgħa biex jiġi fit-tmiemu fejn mill-inqas 20 xhud iridu jagħtu x-xhieda tagħhom bil-maġġoranza tagħhom huma x-xhieda tal-prosekuzzjoni. Il-ġuri jorbot ma' dik li tidher li kienet biċċa negozju fi droga li marret ħażin fejn waslet biex iż-żagħżugħ Rodri Grek jitlef ħajtu b'daqqa ta' temprin. Il-każ kien seħħ fid-29 ta' Marzu ta' sentejn ilu. Grek kien miet jumejn wara li seħħ l-inċident bl-akkużat jitressaq mill-ewwel qorti. Etienne Bartolo qed jikkontendi li huwa għamel dak li għamel biex jiddefendi lilu nnifsu. L-avukati difensuri f'dan il-każ huma Edward Gatt u Mark Vassallo. L-avukati Franco De Bono u Amadeo Scacchia qed jidhru bħala parte ċivile.